Bi kważi 70,000 kuntratt ta' kirjiet residenzjali reġistrati mal-Awtorità tad-Djar, is-suq tal-kera f'Malta għadu b'saħħtu ferm. Iżda wara dawn iċ-ċifri hemm ukoll każijiet ta' persuni li qed jispiċċaw jitilfu d-depożitu qabel jiffirmaw il-kuntratt. Oħrajn jilmentaw li d-depożitu ma ntraċċ meta ħarġu mill-post. Dwar dawn is-sitwazzjonijiet, Matthew Attard, il-President tal-Union tal-Inkwilini Solidarjetà, għalma TVM News li kellhom każijiet fejn l-inkwilin baqa' ta' fuq u senduqu. Sfortunatament saret in-norma fejn l-aġenti u jew sidin jitolbu għal depożitu qabel ma jiġi firmat il-kontratt. Ġifier rajna każijiet, pereżempju, fejn wara li ingħata id-depożitu, ftit ta' minuti wara l-aġent qallu li l-post m'għadux disponibbli. Offrilu post ieħor li ma rridx l-inkwilin u mbagħad qatt ma ġie ritornat lura dan id-depożitu u anke is-somom li ngħataw lill-aġent. Minnaħa l-oħra Dr. Leon Ketkuti, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija l-Iżviluppaturi li tirrappreżenta l-istidin tal-proprjetà, argumenta li ħafna sidien iħabtu wiċċhom mġiba irresponsabbli u opportunista mingħand min jikri. Partikolarment meta jiġu żmien it-terminazzjoni tal-kirjiet, ir-realtà hi illi jekk ikun fadal xi ammont ta' kontijiet li baqgħu pendenti, xi arretrati fil-kera jew xi fix-sarat fl-appartament, il-landlord ħajsibha diffiċli biex ikun jista' jibda proċeduri biex jirkupra flusu kontra dawn it-tip ta' tenants li jagħmlu ħsarat. Dan għaliex indirizz fejn mar mhux ħajkollu u ħafna mid-drabi wkoll, speċjalment jekk ikunu barranin, dawn jiżilqu mill-pajjiż. Il-Union tal-Inkwilini qed tipproponi li d-depożitu ma jidħolx fil-kont bankarju tas-sit iżda jinżamm f'sistema ċentralizzata. Din mhux sistema ġdida narawha f'ħafna pajjiżi fl-Ewropa inkluż l-Ingilterra u f'Malta narawha wkoll, ġifieri meta nixtru proprjetà il-flus, id-depożitu jingħata lin-notar u jingħata mal-firma tal-konvenju. U l-istess naħsbu għandu jsir fis-suq tal-kiri li id-depożitu jingħata biss meta jiġi firmat kontratt u tinżamm idealment mill-Awtorità tad-Djar. L-Assoċjazzjoni Maltija l-Iżviluppaturi ma taqbilx. Il-konsern tal-MDA jittirrelata mal-burokrazija u l-fatt illi ikun hemm xi ħadd li xi jagħmel deċiżjoni. Meta inti għandek pre-contract fil-deposit, mela t-termini diġà ma jkunux ċari bejn il-partit, għasab għalek ikun jidħol xi ħadd biex jagħti l-interpretazzjoni tiegħu. Is-sistema jaf mhijiex pass bis-sejjed fil-waqt illi hemm l-estate agents li jistgħu jservu bħala medjaturi fin-nofs f'dawn il-biċċi ta' xogħol m'għandniex fiduċja illi tista' tinħoloq sistema fejn tista' tibbilanċja daqstant bejn il-partijiet. L-Awtorità tad-Djar tirregola l-kuntratti tal-kirjiet residenzjali. Bord apposta fiħdana jipprovdi mekkaniżmu ta' riżoluzzjoni meta jinqalgħu tali kwistjonijiet wara li jiġi firmat kuntratt ta' kera.